dirett mill-Belt Kapitali Valletta nagħtukom merħba għat-tieni edizzjoni tal-Premju għall-Arti. Matul il-minuti li ġejjin ser inkunu qegħdin nantiċipaw din is-serata spettakolari li l-lejla ser tkun qiegħda tagħti ġieħ lil dawk kollha illi matul dawn l-aħħar 12-il xahar elevaw il-kult kulturali ta' pajjiżna. Insellmilkom jiena flimkien ma' Klara ser inkunu hawnhekk flimkien għal matul dawn it-30 minuta li ġejjin sabiex niltaqgħu mal-protagonisti tas-serata. Ekku, Quintin, jek tippermetti li jiena xtaqt nibda billi nikkomplimentak vera tidher pulit. Tanti ħorinti, u l-ħin huwa ftit differenti milli nkunu s-soltu, allura għalina forsi soltu nkunu ftit aktar għajjenin. Illum għandna aktar grinta u enerġija l-lejla. U m'hemmx dubju wkoll li l-atmosfera tal-lejla hawnhekk fil-Belt Valletta ittina antiċipazzjoni ta' pjaċir għaliex. Jiena diġà bdejt inħoss diġà l-eċitamenti. U għaw ħafna eċitament. Infatti, il-kru li bħalissa qiegħed jipprepara it-Teatru Manuel li lejla ser ikun qed jospita din is-serata. Li tajb li ngħidu illi dan il-post, post daqstant artistiku, din is-sena jgħod il-287 sena tiegħu. Naħseb wieħed mill-eqdem teatri fil-Belt Valletta. Ekku, dan jagħmlu mhux biss l-eqdem teatru fil-Belt Valletta, iżda wkoll jagħmlu l-eqdem teatru funzjonabbli fl-Ewropa kollha. U llejla biex jira illi jilqa' attività daqstant importanti, attività daqstant notevoli illi tagħti ġieħ il dawk kollha illi ħadmu sabiex il-kultura f'pajjiżna, l-arti f'pajjiżna timxi l qoddim. Mela, aħna sar nibdew bl-ewwel personalità Maltija li hija Helen minn Kor Malta. Ekku, aħna li ħankunu din nagħmlu li minn ħina li ieħor ser inkunu din nintaqgħu ma' dawk kollha li issa ftit dowris in lejn il-Belt Valletta sabiex jidħlu fit-Teatru Manuel u aħna nisirqulhom ftit tal-minuti. Helen, kif aħna? Kemm inti sabiħa? Mela, Helen, inti l-amministratriċi ta' Kor Malta. Tgħidilna ftit fuq dan il-kor. Mela, Kor Malta huwa l-Kor Nazzjonali ta' Malta u ġie mwaqqaf ftit xhur ilu fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti. Il-għan kien li nollu l-livell tal-kant korali f'Malta. Basikament, qegħdin 60 fil-kor, illum se taraw kantaw xi 20 minnhom għax jiddependi. Kemm ilhom mwaqqaf il-kor, Helen? L-ewwel kunċert kien in Diċembru li għadda. Ġifieri ftit xhur, vera ftit xhur. Illum ukoll ser naraw performance minn Kor Malta u xek. Ekku. Illum il-kor se jkun qed ikanta biċċa mużika ġdida li ġiet miktuba għall-kor speċjalment għal dis-serata bażikament mill-kompożitriċi Maltija Veronique Vella. L-idea kienet li meta nibdew inkantaw in-nies jarfu xi ħaġa u se jarfu l-kliem għax Veronique kitbet il-mużika fuq il-kliem tal-poeżija l-kebbis tal-fanali ta' Anton Buttigieg li kollha studjanja għall-iskola nafuha. Ridna wkoll imma nagħmlu xi ħaġa innovattiva u saqsejna lil Trevor Zara jgħinna. Trevor ilu jgħallem il-poezija ta' Anton Buttigieg għal 30 sena u għal 30 sena apprezza l-fatt li hija miktuba perfettament u tgħaddi l-messaġġ tagħha bl-iktar mod sempliċi ma' effettiv. Allura Trevor qabad l-idea tal-poeżija, il-fatt li aħna f'ħajjitna kollha għandna bżonn xi ħaġa li tagħtina t-tama. Fil-poeżija it-tama hija raffigurata bħala id-dawl ta' majsi l-kebbis tal-fanali. Trevor qabad din l-idea u ta' xeħta aktar moderna. Tisimgħu il-lejla aħna nibdew is-serata fid-9, eżatt. Aħna aktar tard ukoll ser nkunu qed nitkellmu ma' Trevor dwar din il-lirika li ġiet miżjuda mal-poeżija ta' Anton Buttigieg. Grazzi ħafna, Helen. Good evening. Fil-rwol ġdid tagħha bħala direttriċi għal fondi u strateġija fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti, il-Kunsill li jaħdem bisħieħ sabiex jeleva l-kultura f'pajjiżna. Merjen dan l-rwol ġdid tiegħek mhix l-ewwel esperjenza tiegħek fis-settura artistiku ta' pajjiżna, però rwol ġdid li ħajtik sfida ġdida. Iva, ekku, fil-fatt din hija l-ewwel Arts Awards li jiena qed nattendi minn din in-naħa, minn naħa organizzattiva, minn naħa tal-Kunsill. Hija esperjenza li tik ħafna sodisfazzjon, hemm ħafna xogħol involut. Ovvjament, inħossni responsabbli u onorata fl-istess ħin li rrid inkompli nsaħħaħ dak li bdew ta' qabli. Jiġifieri dik hija waħda mill-għanijiet tiegħi inkompli nsaħħaħ u ntejjeb. Għandek żewġ pedini importanti ħafna fl-irwol, dak li tfassal il-futur u allura l-istrateġija, iżda wkoll għandek ukoll amministrazzjoni ta' fondi sabiex tgħin il-numru ta' entitajiet jimxu l-qudiem, jagħmlu l-pass il qudiem. X'inhuma l-pjanijiet għal din il-kariga l-ġdida u kif ħadd tkun qed tesegwixxi l-kariga nnifisha?
Iva, palissa il-pjan ta' tal-moment huwa li nikkonkludu u niffinalizzaw u nkomplu l-azzjonijiet li ta' oħlo 2020. Iġifieri din kienet strateġija mfassla u qed nieħdu ħsieb li l-operat tagħha tibqa' għaddej kif suppost kif kien għaddej b'mod sod u għalhekk nebqgħu sejrin sa 2020. Fl-istess ħin huwa ħin eċitanti wkoll għaliex qed naħmu l-istrateġija l-ġdida għal wara 2020 u minn hemm darwaqt nibdew noħorġu xi informazzjoni anke biex jiġi konsultat il-pubbliku u biex kulħadd jieħu sem fil-ħsibijiet li għandna aħna. Qed nitkellmu fuq il-futur, fejn tara l-pajjiżna fil-futur artistiku tiegħu? Pajjiżna aħna tnejxu l-futur, ġifiri jina għalija qed ngħixha kuljum. Il-futur huwa fuq livell internazzjonali. Naħseb hemmhekk irridu nħarsu qed isir ħafna xogħol u jrid jitkompla lokalment u hekk għandu jkun u l-artisti qed jikbru l-iżvilupp professjonali tagħhom qed jikber it-taħriġ. Iżda rridu nħarsu barra mixtutna issa bħala artisti Maltin u bħala arti Maltija. Mirjen, grazzi ħafna li naqat maħna nistednuk il-lissa tuħu l-post tiegħek fit-teatru Manuel sabiex ukoll tgawdi din is-serata u nfatti issa imiss lil Klara li ser tkun qed titkellem ukoll mal-kap eżekuttiv is-sur Albert Marshall f'din is-serata illi ovvjament hija serata importanti għalih huwa tim tiegħu li qegħdin jorganizzaw illejla. Albert, inti chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti. X'taħseb li ser jkun l-impatt għal dan il-premju llum f'din is-serata? L-impatt għal dis-serata għal dejjem ovvjament ikun pożittiv għall-artisti, speċjalment għall-artisti rebbieħa. Jiena niddejja li f'okkażjoni bħal din wieħed jitkellem dwar rebħu telf, kulħadd huwa rebbieħ. Għaliex dan huwa ġest importanti biex ninkoraġġixxu lill-artisti jieħdu gost jiġu onorati. Dawk li huma l-mażulin tal-lejla huma onorati b'mod partikolari. L-oħrajn li mhumiex se jkunu mażula l-lejla huma onorati wkoll minħabba il-fatt li dawn kienu parteċipi f'dal-konkors ta' ħbieb l-importanti li kulħadd jieħu sehem flimkien. Albert, kif taħseb li ser jaffettwa dan il-premju għall-arti anke b'mod internazzjonali? Ara, jamminew l-bniedem, l-ewwel sew jekk inti tiġi onorat, speċjalment meta l-Kunsill Malti għall-Arti qed jinvesti b'mod sostanzjali għall-internazzjonalizzazzjoni tal-artist u l-prodott artistiku barra minn Malta. Wieħed jimmaġina li premjazzjoni bħal tal-lejla tiġi rikonoxxuta wkoll barra xtutna. U allura kollox jgħin biex l-artist jiġi kabbar l-udjenzi tiegħu jew tagħha, imma wkoll biex ikun hemm għarfien internazzjonali tax-xogħol li jsir Malta u forsi nesportaw mhux biss l-artist, imma isem Malta bħala il-ħabb, il-nukleu, il-benniena tal-arti mediterranea. Grazzi ħafna Albert, aħna naraw kanka aktar tard waqt is-serata. Issa Quintin sar ilaqana wkoll ma' Marsen illi dal-weekend ukoll kien magħna fi Gżejjer Maltin. Ekku Klara, iktar kmieni matul din il-ġimgħa konna din nitkellmu dwar dan il-ġuvni Marsen illi għandu talent partikolari, talent spettakolari, għandu 19 sena biss u l-ħeffa li għandu fidejh, il-mod ta' kif jirnexxielu il-mod ta' kif jirnexxielu jdoq il-kitarra u stili u ħsejjes differenti tal-kitarra jagħmlu personaġġ uniku. Lejla jinsab hawnhekk f'postna, ilu f'Malta għal dawn l-aħħar jiem u allura illum ta' min noħdu l-kumment ċkejken qabel jibda l-performance tiegħu lejla. Good evening and welcome to Valletta. Good evening. Thank you so much. You have a wonderful language. I love listening to it. I don't understand anything, but it's beautiful. Might sound a little bit difficult, but Yeah, it does. It does. So, how come you managed that since a very young age you did this
notable success across the world online, but now it's not just online, but you're doing your own performances like we had last Saturday in Floriana. Exactly. So I've been very blessed. I started playing when I was 10 years old, and now I'm 18. I started from classical guitar, then went to flamenco, then started experimenting. And I think that through the years, I created a bit of an experimental style, something that's quite of unique. So I arranged Beethoven's Fifth Symphony for one guitar, or Toxicity on one guitar. And the video started getting views, and they got 80 million views right now, which is like, I don't know, twice the population of my country. And after that, many offers started coming. I went to Tusicavales, for example, which is an Italian. A lot of Maltese watch that I show. know. So. When I was walking on the street on Valletta, a couple of people, they told me that they saw me on Tusicavales. And I won that show, and that was a huge, huge door that opened many opportunities, and now we're here. How come do you manage to be so fast with your fingers to play that guitar? It's a very general question. Well, I mean, the easy answer is just practice. You know, I practice a lot. How long every day? Well, like 4 hours every day is a good amount for me. Some people play like 6 or 8 hours, but I just can't do it. When I play, it's very dynamic. You know, I move a lot. You'll see on stage today, I will really, really do a lot of things. So after 4 hours, I'm very, very tired, and the fingers just move by themselves at some point. So we're very grateful that you're with us this evening, and we're looking forward for tonight's performance. Thank you very much. My pleasure. Good luck for your exams in May. So they're close by, from Malta back to your hometown to study. To study A-levels. Yeah, thank you so much. Thank you very much. Thank you for Cheers, coming cheers. over. Wissanna u koll il-Trevor, naħseb Trevor m'għandekx bżonn ta' introduzzjoni. Trevor, intu wkoll ser tkun parti minn dan il-Premju għall-Arti, għaliex inti ser tkun qed iżżid mal-lirika tal-poeżija ta' Ntombu tiġix il-kabis tal-fanali u xek li ser tkun performed illum minn Kor Malta. X'kien il-ħsieb Trevor dwar din il-lirika miżjuda? Dik il-verità meta kienu talbuni biex nikkomponi klim ġdid li jkompli mal-kabbis tal-fanali, tħassib daqsxejn fil-bidu, għax din hija poeżija sabiħa immens. Poeżija sabiħa fis-sempliċità tagħha. Għallimta bosta drabi jiena meta kont nagħlem il-Malti u talbuni biex nagħmel propju varjant fuqha. Ġifieri ħadna l-ħsieb stess tal-kabbis tal-fanali, imma għammin neqsu applikat iktar għal daż-żmien. Il-ħsieb propju huwa illi il-mużbieħ li ħatex il-ġofik jew il-fanal li ħatex il-ġofik, toqgħodx tistenna l-majs jiġi biex ixalulek, imma għandek il-fanal ġofik bil-lest kemm ikollok il-koraġġ li tixelu. Bejħat ieħor dak huwa l-ħsieb wara dan il-varjant tal-poeżija. Jiena din il-poeżija niftakar immens f'sena partikolari fis-sekondarja u żgur li mhix poeżija li ma tinsija qatt. Grazzi ħafna Trevor, Quintin issa ser jgħaddi mal-mistiedna li jmiss. Grazzi lilek. U ekku, sinjuri, bħalissa qegħdin nistennew aktar mistiedna li qegħdin jingħaqdu magħna hawnhekk illejla f'din l-okkażjoni spettakolari. Illejla b'kollox ser ikun qegħdin jitqasmu 13 il-award. 10 premijiet u 3 unuri. Għal dawn l-10 premijiet illejla għaw il-fuq minn 87 nominazzjoni. Nominazzjonijiet huma varji. Fosthom illejla ser inkun qegħdin naraw individwi li ħadmu fis-settur artistiku matul dawn l-aħħar jiem, ser inkunu wkoll qegħdin naraw soċjetajiet mużikali, għaqdiet lokali, kif ukoll bosta entitajiet li taw is-sem tagħhom matul dawn it-12 xahar. Allura lejla bix-xiera illi nuru l-apprezzament tagħna l-sem tagħhom, ħafna minnha forsi attendejna l-attivitajiet tagħhom, il-wirijiet tagħhom jew l-esabizzjonijiet tagħhom. Għadnilhom proset. Konna kuntenti bil-produzzjonijiet li huma tawna u lejla propju mhux biss se ngħidulhom proset u grazzi iżda ser nelevawhom b'dan l-award li ser ikun qed jingħata illejla il-fost minn dawn in-nominati tagħna llejla. Minn ħina l-ieħor illum issa se nkun qed ninaqdu wkoll sabiex nilqgħu fostna aktar mistiedna, minn ħina l-ieħor qegħdin jaslu aktar mistiedna hawnhekk fil-Belt Kapitali Valletta ninsabu fil-Biswit tat-Teatru Manuel. Dan il-post illejla ser ikun qed jospita din is-serata unika. Hija t-tieni edizzjoni tagħha. U biex għal din l-okkażjoni nilqgħu fostna il-Ministru għall-Ġustizzja, il-Gvern lokali kif ukoll il-Kultura, il-Ministru Owen Bonnici, illi llum taħt l-auspiċju tiegħu qiegħda tittella din is-serata. Lejla tajba, Ministru. Lejla tajba, kemm hu sabiħ tara l-kulħadd u xek. Kulħadd bitbissima lejla. Bitbissima, kuntent, sabiħ, għax ħaġa sabiħ ħafna. Ministru, il-kultura ser nantuha importanza f'pajjiżna, qed inkomplu ntuha aktar importanza. Kemm huwa importanti illi nkomplu nelevaw aktar il-kultura f'pajjiżna? Iva naħseb illi ħanibda fuq nota negattiva u xek. Il-biraħ kif nafu kien hemm il-ħruq
fi Notre Dame f'Pariġi illi kienet xi ħaġa li weġġat il-kulħadd, però tirrealizza meta ikun hemm xi ħaġa bħal dik kemm hija importanti l-kultura u vera. Meta l-poplu kollu waqaf tad-dinja kollha waqaf iħares lejn imwaħħa lejn television jara ġara f'Pariġi u waqaf iħares biex jara ġara f'Pariġi għax il-kultura hija Norbtu qalbna mal-kultura. hija dak li tagħmellilna dak li aħna. U allura jekk naraw dak li ġara l-biera ħuna qilbuhom mbagħad f'affarijiet bħalhuma tal-lum nirrealizzaw kemm importanti l-kultura. Aħna ġieli ngħidu tirrealizza xi ħaġa kemm importanti meta titlifha. Aħna l-kultura llum qed niċċelebrawha. Mhux biss qed niċċelebraw qed ninvestu ħafna fil-kultura. Kemm huwa importanti dan l-investiment li qegħdin mhux biss ngħixu imma wkoll nantiċipaw għall-futur. Iva ħna qed ninvestu f'livelli bla preċedenti, ġifier l-ammont ta' flus li ġew investiti fil-kultura huma rekord, tħares kif tħares, u qed iwasslu għal 3 riżultati. Number 1 li l-kultura tasal għand iktar nies, pereżempju llejla nieħu gost li anke ħanippremjaw il-komunitajiet kulturali, ġifier dawk l-attivitajiet kulturali fl-irħula tagħna. It-tieni net qed intellaw il-kwalità, biżżejjed tara l-attività tal-lejla, tara lilek pereżempju kemm inti Ma jonqos xejn, mhux veru? xek kif supposto. Tara l-kwalità u xek l-affarijiet li qed nagħmlu ma' xaġa kbira u tielet net li l-kultura hija wkoll post tax-xogħol għal ħafna nies. U xek kemm nitkellmu dwar pereżempju l-iżvilupp f'pajjiżna, meta tara l-kultura kemm hija niċċ ekonomika b'saħħitha, għandna 12,000 ruħ li llum jaħdmu fil-kultura. U aħna rridu li nżidu dawn in-numri u nkomplu nkabru il-karrieri fil-kultura. Kultura mhijiex biss tat-turiżmu, jeżda wkoll għalina l-Maltin li tagħmilna aħna minn aħna. Is-serata tal-lejla u antiċipazzjoni kbira li ġifier kif ġejna hawnhekk ħassejna dal-entużjażmu issa n-nies komplu jaslu l-mistiedna tal-lejla. Hija t-tieni edizzjoni bdiet is-sena l-oħra, però minn sena l-oħra qed tkabbar l-interess tagħha. U t-tingħata ċertu importanza, naħseb importanza li ta' minn nitkellmu ftit dwarha wkoll. Ekku, naħseb li l-importanza tas-serata tal-lejla hija li qed nippremjaw l-eċċellenza u xek aħna għandna obbligu li ngħinu lil min għandu bżonn lajnuna fis-soċjetà tagħna, però wkoll niftaħru min f'pajjiżna għamel suċċess u kiseb riżultati ta' eċċellenza. Allura llum qegħdin niċċelebraw l-eċċellenza bħal Prize Day u xek l-iskola. Konna niċċelebraw konna niċċelebraw dak minn ġi l-ewwel u minn ġi t-tieni u minn għamel dak il-valur u minnu l-iktar qalbu tajba. Illum hekk qed nagħmlu niċċelebraw l-eċċellenza fil-qasam kulturali. Grazzi ħafna lilek Ministru, grazzi u auguri għas-serata tal-lejla, grazzi u nistidnek issa wkoll tingħaqad mal-komplement tal-mistiedna minn hawn ftit tal-ħin ieħor jingħaqad magħna wkoll l-Eċċellenza, il-President George Vella li ser ikun qed jingħaqad magħna għal din l-attività għal din is-serata tal-lejla sabiex ukoll inkomplu nagħtu l-importanza li jistħoqilha dan l-avveniment, il-Premju għall-Arti. We welcome as well Margaret from Poland. Margaret, you're here, you're filming 2 episodes from this reality show. Can you tell us something about this reality show, which it's been filmed in Malta, right? So we call that it's Project Lady. It's a TV reality show about this change and metamorphosis of these 4 beautiful girls. And I think they will tell you something about this. Yeah, so we are from Poland, as you know. We are very happy to be here, and our road to the change was very hard. And as we are here today, we are very proud of each other, and we are. We are happy to be here. It's been 3 days now here in Malta. Do you like the country? Did you like the food? Czy lubiłaś jedzenie i czy lubiłaś Maltę? Yes. We are. This place is very lovely, and we would love to stay here forever. Thank you very much. You look all beautiful. And now, Quentin, will. Thank you for coming over to Malta and good luck with your show. I'm sure that you can leave good comments about our country back to your... Well, for
to your country. Thank you. Thank you very much. Mux sabiħ, Klara, nibdow il-ġurnata b'aktar tfajliet fil-programm, x'taħseb? Ekku, aħna minn hawnhekk ser inkomplu minn ħin għal ieħor nilqgħu aktar mistiedna li qegħdin jingħaqdu magħna din is-serata tal-lejla hija serata importanti ħafna. Qed tingħata l-importanza li jistħoq ilha u għandna nagħtu l-importanza li jistħoq ilha għaliex kif kienet jispjega tajjeb qabel il-Ministru Bonnici, il-kultura hija aħna minn aħna u ta' min inkomplu insaħħu l-kultura, nelevaw il-kultura u infaħru l-eċċellenza fil-kultura. Fatti, fostna nilqaw l-eċċellenza tiegħu il-President ta' Malta, George Vella, illi jingħaqad magħna il-lejla għal din l-okkażjoni. Lejla tajba, Eċċellenza. Ronet nilqawk għal Premju għall-Arti, nirringrazzjawk tal-attendenza tiegħek. U ma l-ewwel jiem tiegħek bħala President ta' pajjiżna, kif qed tħares lejn din il-Presidenza mill-aspett artistiku u s-sem artistiku tal-Presidenza għas-snin li ġejjin? Il-President ma jorganizzax jew joħloq l-arti, però ovvjament meritat il-messaġġ billi jippatronizza l-events li jsiru. Jiena nemmen li għandu wieħed anki jsaħħaħ dawk l-events ġew ma stabbiliti u li jsiru fuq bażi regolari. U m'hemmx dubju li l-arti li hija parti mill-kultura u l-kultura hija parti holistika minn edukazzjoni. Jien nemmen li flimkien mal-Ministri li huma responsabbli għall-arti u anke għall-edukazzjoni wieħed irid jara kif jagħmel anke joħloq avvenimenti oħra biex iżid mal-kalendarju tal-avvenimenti artistiċi u kulturali li għandna f'pajjiżna sal-lum li huma ta' interess kbir kemm għall-Maltin u kemm anke għall-turisti li jżuruna. Eċċellenza, grazzi li naqat magħna lejla, grazzi lilek u s-serata tajba u nisidnuk ukoll sabiex tingħaqad mal-kumplament tal-mistiedna fit-Teatru Manuel Dinija wkoll waħda mill-ewwel attivitajiet tal-Eċċellenza tiegħu il-President Vella illi ser ikun jattendi għalihom partikolarment ukoll dawk l-attivitajiet taħt kuntest artistiku. Iżda Klara ser tkompli tlaqana ma' aktar mistiedna wkoll in-nominati. U samman għanna lil Justin ukoll inti wieħed mill-persuni li ser tkun innominati l-lejla u xek. Naf li għandek anka xi proġett li tista' tkellimna fuq. Issa palissa qed nagħmlu għaddejjin rehearsals għal next May, ħajkunu 4th and 5th of May it-Teatru Salesian li fej ħanuru il-kapaċitajiet tagħna fil-sfin fil-mużika dak Fl-arti kollha. Fl-arti fej aħna verament nħobbu u nisiġġu ruħi li tiġu tarawa li hija ħafna werted taraw il-kapaċitajiet ta' kull waħda minna u hija ħafna għalina l-arti hija ħafna importanti. Aħna wkoll nawgurawlek Justin kif qed tħossok li l-lumijat wieħed mill-persuni li nominati. Ħossni hija unur kbir li qed nagħmel nominat u parti mit-tim u mill-grupp li grassi da kollu lill-familji tagħna u anka leaders kulħadd li verament jamnu bina u anka nippuxjaw l-arti nħobbuha ħafna. Żgur li intom imdawrin b'sapport kontinwu, Justin. Kunti nissa bil-mistiedna li jmiss. L-arti hija versatila ħafna u fostna nilqgħu lill-band Angel Crypt illi llum ukoll huma uħud minn nominati għal din is-serata. Lejla tajba. Ok, anke kif aħna. Kif intom? Tajjeb. Ħankellem lilek bħal mela. Il-band tagħkom hija waħda minn nominati l-lejla għal din is-serata. Xi jfisser dan l-avveniment għalikom u taħt liema kategoriji intom nominati? Mela, għalina tfisser ħafna għax ma tantx ikun hemm bands tal-ġenru tagħna, heavy metal eżatti li qiegħda li ġu nominati. Tfisser ħafna għalina għax-xena tagħna, ġifieri għax ma tantx ikunna ċans tifhom nidru fuq it-television u konna premjetek. Id-diska tagħna bażikament aħna ġejna nominati għal Best International Achievement. Id-diska tagħna ġiet magħżula biex tintuża bħala theme song ta' Canadian metal show, ġifieri għandhom following kbira ħafna Canada u North America.
Ġifieri għalina kien onur enormi. Dan band li forsi mhux normalment intom oħrajn nagħtu dik is-saħħa ta' popolarità u nitkellmu daqstant dwarha imma tiksbu dan is-suċċess internazzjonali. Pjuttost underground lej jekk inti tikkomparaħ ma' xena ta' mużika moderna tal-lum. Però hemm xena b'saħħitha u fidili ħafna lej l-istil, ġifieri konna ħafna konkurrenza fil-gigs tagħna barra minn Malta. Kullu medina u biex nirrikonoxukom għal dan l-avent. Issa immaġina kieku l-lejla tkun ir-rebbieħ għala għajnejk u għamel dak il-ħoss ibes illi normalment tagħmel waqt xi gig minn tagħkom. Għax grow li ġifieri waħdej, ma nbeżda kulħadd. Le mhux issa. Għal-iktar tard mela. Tajjeb ħafna. Grazzi li kontu magħna lejla, awguri mill-qalb, grazzi illi kontu hawnhekk fostna u ser tkun hawnhekk fostna u fakrukom li s-serata tibda fid-9 ta' flaxija fuq TVM2. Paolo, good evening. Paolo from Spin Malta. I think everyone knows who Paolo is now. Well, I hope, yes. So, Paolo, can you tell us something about Spin Malta? A brief description. Yes, so Spin Malta is the national dance company of Malta, which was established 4 years ago now. And we are touring nationally and internationally, and we create and produce dance with professional dancers from Malta and abroad. Tonight, you've prepared a very nice performance. I'm sure the audience will be very thrilled to see it. Can you tell us something about the performance? Yes. So the performance is a celebration of one of the many artists that you guys have in the island. And I can't tell the name because it would be a spoiler. But what I can tell is that what we did is a visual representation of the work. What's interesting to me is that I get to know, through these projects, I get to know more and more your culture. And the density of artists that you have in the island, it's incredible. And that, it's really inspiring for me. Thank you very much and have a lovely evening, Paolo. Thank you. U issa hawnhekk ser inkomplu niltaqgħu ma' aktar mistiedna u fostu ukoll il-mistiedna llejla għaw ukoll mistiednin barranin kif stajna naraw ukoll matul il-ħin li għadda u fosthom ukoll entitajiet barranin. Il-Fondazzjoni għas-Sapport tal-Kultura, l-Fondazzjoni Ewropea għas-Sapport tal-Kultura llejla fostna għandna lil Kostantino li qiegħed hawnhekk sabiex ukoll jipparteċipa f'din l-attività. Welcome to Malta. It's great pleasure to welcome you and other foundations to this notable event. What's your comments about Malta and its cultural experience? Thank you very much. Thank you very much. I'm here about 12, 13 years because I know Malta very, very well. It's my favorite country in the world. And I organize here a lot of festivals. For example, in a few days we will start Maltese International Music Festival with a lot of concerts, a lot of very good musicians will come from Malta for this festival. And of course now in Malta we have a lot of concerts, a lot of festivals. It's very good. We thank you for coming over and thank you for your contribution to our cultural calendar. Thank you very much. Thanks and good evening. You can take a seat at the theater. Quentin, aħna wasanna fit-tmiem, ma jfissirx li fit-tmiem is-serata, anzi serata għada ħatibda. Ekku, serata ħatibda minn hawn ftit tal-minuti oħra propju fit-9, l-istess fuq TVM2, aħna nħeġġu l dawk li qegħdin iseguna bħalissa li jibqgħu hemmhekk aħna servejna llum ta' antiċipazzjoni għal din l-attività li kif stajtu taraw għaw bosta mistiedna distinti u allura. U xi ħaġa li notajt in-nisa kienu kollha sbieħ, bla dubju. Anke jien notajt iktar minnek nassigurak. Il-lejla kulħadd libes għall-okkażjoni, it-Teatru Manuel meravilja l-lejla, dejjem sabiħ, pero l-lum ġimżejjen partikolarment għal din l-okkazjon u naħseb li bix-xiera, l-lum qegħdin nippremjaw l-eċċellenza u ta' min ukoll li l-eċċellenza nippremjawha fl-aqwa ta' pajjiżna. U Teatru Manuel żgur li ser kun qiegħed iservi bħala post partikolari vera partikolari għal dan il-premju. Aħna kien ta' pjaċira lina illi minn kmini fil-ħodu, illum ġejna hawnhekk tard flaxija. Ġurnata twila kienet għalina. Kienet twila u aħna llum issa nsegwu l-attività u mbagħad norqdu raqda tajba biex għada. Norqdu daqsxejn tard aħna. Ekku, daqsxejn tard. Imma xorta għada ser inqum kmieni. Ekku, għada niltaqgħu magħkom il-ġdid fis-seba' ta' filgħodu mhux aħna biss għax ħafna mill-kru ukoll, però ovvjament għalissa nħeġġukom sabiex tpoġġu bil-qiegħda, tirrilassaw u l-lejla issegwu l-aqwa ta' pajjiżna fl-arti. Lejla tajba. Il-lejli tajjeb.
Il-Kunsill Malti għall-Arti, bil-kollaborazzjoni tat-Teatru Manuel u PBS, għandu l-pjaċir jippreżenta it-tieni edizzjoni tal-Premju għall-Arti.
Kor Malta. Sinjuri, nilqawkom għal Premju għall-Arti 2019. Fetħu din iċ-ċelebrazzjoni Kor Malta, immexxija mid-direttur artistiku Riccardo Bianchi u l-lejla taħt id-direzzjoni ta' Maestro Dario Tabija. B'kitba oriġinali ta' Anton Buttigieg, dik kienet Il-Kebbies tal-Fanali u fil-verżjoni tal-lejla bl-addizzjoni ta' kitba minn Trevor Zara u b'kompożizzjoni mużikali għal Kor Malta ta' Veronique Vella. Biex jippreżenta l-ewwel premju fil-kategorija L-aqwa proġett fil-komunità, Sinjuri, Joe Demek. Eccellenza, onorevoli, sinjuri, huwa ta' pjaċir għalija illi natibidu għal sensiela ta' rikonoxximenti u premijiet fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-Premju għall-Arti. L-ewwel kategorija hija dik għall-aqwa proġett fil-komunità. Kif jindika l-isem dana il-premju għandu lan li jinkoraġġixxi, jippromuovi u jonara l-eċċellenza fi proġetti artistiċi mal-komunitajiet li kif se naraw minn hawn ftit ieħor jistgħu jkunu proġetti tal-arti bħal huma spettakli, kunċerti, esibizzjonijiet, films, xogħlijiet artistiċi interdixxiplinari kif ukoll xogħlijiet audio-viżivi maħluqin speċifikament ma' u għal komunità. In-nominati għal premju għall-aqwa proġett fil-komunità huma. Il-proġetti nominati għal premju L-aqwa proġett fil-komunità huma Ġewwa barra il-ħasla Viktor Jakono b'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Valletta 2018. Magna Żmien Andrew Alamango. Deep Shelter Project Pamela Baldacchino b'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Valletta 2018. Ir-rappreżentazzjoni annwali tal-grupp Opening Doors 2018, Assoċjazzjoni Opening Doors. John ta' Drakma. U l-premju għall-aqwa proġett fil-komunità se jmur għand
Deep Shelter ta' Pamela Baldacchino, kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Valletta 2018. Grazzi ħafna ta' din l-opportunità anki biex nuri dan ix-xogħol li għamil dawn l-aħħar 5 snin. Bejn il-qasam jiena nurse ukoll u artista u Deep Shelter huwa verament proġett li ħareġ minn qalbi. Anki mill-bżonnijiet tiegħi li naqsam ma' ħaddieħor li insib mod kif nista' nikkrea shelter li huwa ġifieri sens ta' empatija l ħaddieħor. Nirringrazzja minn qalbi lil Dr. Benaċċejs li laqatni fl-uffiċċju tagħha Samok, lil Marika Fleri, vera ċitata bħalissa, imma vera thanks to you dan il-premju. Nirringrazzja wkoll il-familja tiegħi, lil Valletta 18 għas-support tagħhom u lil Dr. Ann Lennon u lil Vince Briffa. Thank you very much. Premju fil-kategorija l-aqwa kisbiet internazzjonali, Sinjuri Amber. Huwa ta' unur għalija li l-lejla nkun hawnhekk fostkom, imma ovvjament huwa ta' ikbar unur il-fatt li ser nkun qed nagħti dan il-premju. Premju għall-aqwa kisbiet internazzjonali. Premju li bla ma jrid jiċċelebra l-artist Malti u dak l-artist huwa ibbażat ġewwa Malta u l-kisbiet illi irnexxielu jwetta u jikseb b'mod internazzjonalment u anki saħansitra jitfa' lil Malta f'post importanti ħafna anki b'mod internazzjonalment. Għalhekk illejla ser inkunu qegħdin narfu u napprezzaw dan ix-xogħol kollu. U nominati għall-aqwa kisbiet internazzjonali huma Il-kisbiet innominati għal premju l-aqwa kisbiet internazzjonali huma The Black Hand, Angel Crypt. Hold Fast, Nations at War, Anvil Game Studios. A Tale of Two Cities, David Pisani. Kirana, Soundscapes, Ruben Zara. It-Tur Ewropew tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. L-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Il-premju għall-aqwa kisbiet internazzjonali jmurant Kirana ta' Soundscapes Ruben Zara. Tiġbor il-premju Trisha Dawn Williams. Mela, ok, ma tantxin tajba biex nitkellem fuq l-stage. Imma, ok, qed nixbor dal-premju fisem Ruben Zara li bħalissa qiegħed Summit Lisbon fisem l-F Arts Festivals. Għandi messaġġ minn għandu. Grazzi ta' dan l-unur
L-opera ta' tfal Kirana kellha bidu modest 3 snin ilu fl-Iskola Sekondarja taż-Żejtun bl-għajnuna tal-Fond Kreattiv. Illum dan il-proġett ġie ppreżentat ġewwa 12 pajjiż differenti minn festivals internazzjonali u teatri tal-opera madwar l-Ewropa. Eżempju ċar ta' kif prodott kulturali lokali jiflaħ jikkompeti fuq suq internazzjonali. Grazzi. Biex tippreżenta it-tielet premju fil-kategorija l-aqwa xogħol għal tfal u żgħażagħ, Sinjuri Tina Christie. Nibda billi ngħid li nħossni onorata li nsab hawn għal dan l-avveniment tant prestiġjuż. Imiss il-premju għall-aqwa xogħol għat-tfal u żgħażagħ. Dan il-premju jagħti rikonoxximent lil proġett artistiku ta' eċċellenza li ġie maħluq b'mod speċifiku għal udjenzi żgħar. Il-premju huwa maħsub għal produzzjonijiet li jinvolvu professjonisti kreattivi, tfal u żgħażagħ minn età xkejkna sa 16-il sena. Il-proġetti nominati jistgħu jkunu fost l-oħrajn proġetti ta' arti, spettakli, kunċerti, films, maħluqa speċifikament għal udjenzi żgħar u preżentati permezz ta' preżentazzjoni pubblika u jew l-iskejjel. Naraw ftit min huma nominati. Ix-xogħlijiet innominati għal premju l-aqwa xogħol għal tfal u żgħażagħ huma Kanta Kantun, Alex Vella Gregory u Charlot Briguglio, kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Valletta 2018. Hush, Denise Mulholland u Luke Saidon. Tag, Pamela Kerr u Kostas Papamatayakis. Dare to Dream, MPO Family Fenfe, l-Orkestra Filarmonika ta' Malta. U l-premju għall-aqwa xogħol għal tfal u żgħażagħ imur għand Hush ta' Denise Mulholland u Luke Saidon. Grazzi l-Kunsill Malti tal-Arti, grazzi l-kull min sabiex Hush saret realtà. Grazzi l-producers ta' Hush l-Teatru Manuel kif ukoll il-Valletta 2018. Mod speċjali l-TMYT għax-xogħol verament siwi li taw u ġablu ħolma tagħna realtà. Għal David u Jamie li qegħdin the voice of Gus Nightingale, thank you so much for helping us bring our vision to life. Grazzi l-kull min issapportja din il-production. Thank you, this is lovely, thank you so much. Hush is a musical about finding your voice when it seems that no one is listening, and to anyone who thinks their voice is not being heard, keep trying, keep singing. Nothing is louder than a voice that's true. Thank you. Grazie. Biex jippreżenta ir-raba premju fil-kategorija Unur għal promoturi kulturali, Sinjuri Mario Xwireb. Serata tajba. Aħna qegħdin hawnhekk illejla biex niċċelebraw il-kultura f'dan it-teatru fantastiku uniku fl-Ewropa jkolli ngħid. Però 24 sija ilu f'Pariġi kienu qed jissiltu biex isalvaw ġawra arkitettonika oħra. U f'mumenti bħal daw forsi tajjeb li nirriflettu daqsxejn iktar mis-soltu dwar kemm huwa importanti li nieħdu ħsieb il-wirt kulturali li ħallewna ta' qabilna u forsi anke naħdmu biex lil ta' warajna nħallulhom wirt fuq diversi sensi, f'diversi livelli, anke fuq livell estetiku li jkun ta' ċertu livell.
Però jena għaddu għal-premju li jmiss li nippreżentaw il-lejla, l-unur għal promoturi fil-kultura. Dan l-unur huwa maħsub biex jagħti għarfien lill-persuni li jiffaċilitaw, jinfluenzaw, jipprovdu kuntatt u jissapportjaw l-industrija kreattiva. L-unur għal promoturi fil-kultura jirrikonoxxi l-aqwa individwi, gruppi jew organizzazzjonijiet li ħallew impatt lokali jew internazzjonali fl-industrija kreattiva. Sinjuri, il-premju l-unur għal promoturi fil-kultura sejmurant. Il-Fondazzjoni Ewropea għas-Sosten tal-Kultura hija organizzazzjoni bla profitt li ġiet imwaqfa Malta fl-2012 bilan li tippromuovi proġetti kulturali u edukattivi f'Malta. L-an primarju tagħha huwa li tintroduċi aspetti prominenti ta' mużika klassika u wirt kulturali madwar l-Ewropa permezz ta' festivals, kompetizzjonijiet, konferenzi, esibizzjonijiet u kunċerti fost oħrajn li jispiraw u jsostnu kemm mużiċisti ta' talent kif ukoll tfal u żgħażagħ b'don. Ir-rwol importanti għall-Fondazzjoni huwa li turi u tippromuovi kompożituri Maltin, mużiċisti, ensembles u orkestri. U għal dan il-għan il-Fondazzjoni hija sponsor tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, b'ħafna kollaborazzjonijiet biex jiġu preżentati avvenimenti mużikali. Il-Fondazzjoni ikkollaborat ma' entitajiet lokali bħal l-Awtorità Maltija Turizmu, il-Kamra tal-Kummerċ, iċ-Ċentru tal-Konferenzi tal-Mediterran, il-Kunsill Malti għall-Arti, it-Teatru Astra, l-Istitut Kattoliku, l-Akkademja tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, l-Iskola ta' Sfin Bridget Gawċi Borda u ċ-Ċentru Kreattività fost ħafna oħrajn. Il-proġetti kienu jinkludu l-edizzjoni annwali tal-Festival Internazzjonali tal-Mużika fih dan il-programm Valletta 2018, promozzjoni tal-kultura Bulgara, Russa u Armena f'Malta, il-mawra tal-Orkestra Sinfonika ta' St. Petersburg State Cappella f'Malta biex insemmu biss ftit. Meta jiddiskrivi l-importanza tal-arti u l-kultura, il-fundatur u l-president tal-fondazzjoni jikwota lil Friedrich Nietzsche li jgħid mingħajr mużika il-ħajja tkun żball. Mistoqsi dwar ir-rwol tiegħu bħala fundatur u president, Konstantin Ixkanov jgħid li primarjament il-fondazzjoni inħolqot biex issostni l-kultura nazzjonali ta' Malta. Sinjuri, l-unur għal promoturi kulturali imur għal Fondazzjoni Ewropea għas-Sosten tal-Kultura. Jirċievi l-unur Konstantin Ixkanov. Good evening. I'm very honored to be here tonight. I thank you for this honor and for giving me this award. It's a very important moment for me, for our foundation, and for all our partners. Without culture, the world would be boring. Grazie ħafna. Rebbieħ tal-Festival Joaquin Rodrigo. Ta' 14 sena rebaħ l-akbar spettaklu tat-talent Pollak Must Be the Music u f'Diċembru 2018 rebbieħ tal-programm tat-talent Taljan Tusike Vales, produttur, kompożitur u gitarrist feta ta' 18 sena. B'adattament tiegħu stess ta' Innuendo u Asturias, Sinjuri, Marcin Padġarek.
Juri, Marcin Paġġalek. Biex tippreżenta il-5 premju fil-kategorija l-aqwa programm jew staġun artistiku, Sinjuri, id-direttur tal-istrateġija fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti, Marian Kawki. Eccellenza, onorevoli, Sinjuri. Il-premju għall-aqwa programmu staġun artistiku jirrikonoxxi il-kwalità, jirrikonoxxi l-impatt fuq is-settur, jirrikonoxxi l-impatt fuq is-settur fuq livell lokali u internazzjonali u anki il-kritika in ġenerali. Għalhekk, Sinjuri, il-premju għall-aqwa programm innominati għall-premju għall-aqwa programm artistiku huma Il-programmi nominati għal premju l-aqwa programm jew staġun artistiku huma Malta Jazz Festival 2018, Festivals Malta. Ziguzaik 2017, Fondazzjoni Kreattività. Il-programm kulturali Valletta 2018, Fondazzjoni Valletta 2018. Toy Toy 2017, il-programm edukattiv tat-Teatru Manuel. L-istaġun 2017-2018 tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. L-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Premju għall-aqwa programm jew staġun artistiku jmur għand il-Malta Jazz Festival 2018 ta' Festivals Malta. Bla dubju dan l-onur huwa attribwit għal ħafna nies illi matul is-snin ikkontribwew biex il-Jazz Festival huwa dak li huwa llum. Deħlin fid-29 sena u dak ifisser li kien hemm ħafna nies li ħaqhom proset u grazzi. Imma mingħajr ma noqgħod insemmi ħafna nies, hemm tnejn min nies li partikolarment wieħed ta' min isemmihom. Wieħed minnhom huwa dak li pratikament wellet il-Jazz Festival kważi 29 sena ilu, u qed nirreferi għal Charles il-Gatt li kulħadd jafu bħala City. Charles wellet dan il-festival, imma fil-livelli li wasal illum waslu wkoll Sandro Zerafa li huwa direttur artistiku li ddum ma setax ikun magħna hawnhekk. Grazzi lil dawn il-nies u lill-Festivals Malta li zammew dan il-festival, il-Malta Jazz Festival fil-livelli jollu. Grazzi ħafna. Biex tippreżenta is-sitt premju fil-kategorija l-aqwa intrapriża kreattiva, Sinjuri Angela Aġus. Huwa ta' onura lija sabiex nippreżenta dan il-premju tal-lejla il għaliex illum nafu kemm importanti li l-intrapriżi ikunu kreattivi u fuq kollox ikunu sostenibbli għal fatt li dawn iridu jiġġeneraw ħolqien ta' xogħol u tkabbir ekonomiku fost l-oħrajn.
In-nominati għal premju għall-aqwa intraprizi kreattivi huma L-intraprizi nominati għal premju l-aqwa intrapriża kreattiva huma Anvil Game Studios, Andrew Farrugia. Stargate Studios Malta, Matthew Pulicino. U naraw daqsxejn il-premju għand min ser imur. Il-premju għall-aqwa intrapriża kreattiva imur għand Anvil Games Studios. Grazzi tal-li nominatuna dal-premju. Anka jekk forsi dan jista' jservi bħala mezz ta' inkoraġġament għal kull min jixtieq jespandi l-kreattività tiegħu fis-settur tal-lob diġitali. Għadu settur ferm żgħir, iżda Malta għandna ħafna potenzjal, ħafna kreattività, nistgħu nkomplu nkabruh u anke nkomplu nġibu investiment minn barra. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-kumpanija ta' Anvil Game Studios, kemm in-nies li jaħdmu magħna minn Malta kif ukoll minn barra, għaliex mingħajrhom is-suċċess ta' Holdfast ma kienx ikun possibbli. Grazzi. Biex jippreżenta is-seba' premju fil-kategorija Unur għal Wirt Artistiku, Sinjuri Keith Demikoli. Eccellenza, Sinjuri, il-lejla tajba. Sama meta kont żgħir, nanti kienet tajt li u tajt li l-ommi u l-neputijiet l-oħrajn kella seba' tibniet. Ħanħallilkom xi ħaġa għad-dota, dejjem kien moħħa fil-wirt. Jew tħallilhom xi lożor, jew xi borom, jew xi platti li kienet tixtri. Imma kien dejjem moħħa fil-wirt. U dak li l-ġenituri u n-nannit tagħna dejjem moħħhom li ħallu xi ħaġa għall-ġenerazzjonijiet ta' warajhom. Il-lejla dinaw partikolarment l-unur li jwiss huwa jirrikonoxxi il-dawk li jaħdmu ħafna biex iħallu għal ġenerazzjonijiet li jmiss wirt artistiku kemm fil-forma tangibbli imma anke possibilment fil-forma intangibbli. U għal daqstant dan l-unur se jirrikonoxxi lil dawk il-persuni laqdiet jew inkella organizzazzjonijiet li b'xi mod qed jelevaw jew inkella jsettqu il-kultura Maltija b'diversi modi billi fost oħrajn raw aktar id-drawwiet, it-tradizzjonijiet u l-valuri soċjali tal-kultura Maltija. L-unur għal wirt artistiku imur għal B'dedikazzjoni lejn il-ħidma volontarja fis-soċjetà, kif ukoll beruq sodi fil-kultura Maltija, matul is-snin is-Soċjetà Santa Marija u Banda Re George V tal-Imqabba kienu rebbieħa ta' diversi premijiet u unuri. Fl-2006 ippremjati l-ewwel post fl-ewwel edizzjoni tal-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar ġewwa Malta. Fl-2007 rebbieħa fost l-aqwa kmamar tan-nar tad-dinja tal-Kampjonat Mondjali tal-Lob tan-Nar Caput Lucis ġewwa Ruma. Fl-2010 l-ewwel post fil-Kompetizzjoni Nazzjonali tal-Lob tan-Nar tal-Art Mekkanizzat ta' Malta u fl-2013 rebbieħa tal-unur prestiġjuż ġieħ l-Artiġġanat Malti bl-aktar prodott innovattiv permezz ta' raddina tridimensjonali. Is-soċjetà imwaqfa fl-1910 hi tassew waħda dinamika u li tiffunzjona matul is-sena kollha sabiex tagħti s-sem tagħha u tkompli tkabbar u tippromuovi il-kultura Maltija b'attivitajiet miż-żgħażagħ
li bihom kisbu unuri nazzjonali bħalma kien il-Presepju High u kif ukoll fil-qasam tal-piroteknika magħrufa għall-innovazzjonijiet u spettaklu ta' nar sinkronizzat mal-mużika. Ir-rebieħa tal-Unur Wirt Artistiku 2019 imur għand is-Soċjetà Santa Marija u Banda Re George 5 tal-Imqabba. Biex jirċievu dan l-unur il-President tas-Soċjetà Santa Marija u Banda Re George 5 tal-Imqabba, Carlo Xiberras, u d-detentur tal-Kamra tan-Nar Santa Marija Mqabba, Josef Camilleri. Grazzi Art Council. Nixtieq nirringrazzja lill-Laqda tan-Nar Santa Marija Mqabba u fih dan is-Soċjetà Santa Marija u Banda Re George 5 tal-Imqabba. Nixtieq nirringrazzja lil sħabi kollha li sa minn żmien ilu ħadmu qatih biex dawn is-suċċessi li qiegħda tikseb l-Laqda tan-Nar tagħna ta' Santa Marija tal-Imqabba setgħu isseħħu fir-realtà. Jiena nirringrazzjom u speċjalment nirringrazzja lill-antenati tagħna u lil dawk il-ħaddiema li kellna li jattribwixxu wkoll għal dan is-suċċess fih dan l-Laqda tan-Nar Santa Marija tal-Imqabba li llum m'għadhomx magħna. Grazzi l kulħadd. Thank you. Biex jippreżenta t-8 premju fil-kategorija Unur għall-Karriera Artistika, Sinjuri, iċ-Chairperson tal-Kunsill Malti għall-Arti, Albert Marshall. Dan hu premju li jirrikonoxxi l-kontribuzzjonijiet f'dan il-każ fil-qasam artistiku li l-personalità rebbieħa tkun wettqet matul il-karriera sħiħa tagħha. Permezz ta' dan il-premju, il-Kunsill Malti għall-Arti jagħti ġieħ lill-artist rebbieħ għall-opus tiegħu u jiġu rikonoxxuti aspetti ta' distinzjoni li jinkludu il-kwalità tal-eċċellenza artistika, il-kontribut għal ġid tal-komunità, l-elementi ta' innovazzjoni u oriġinalità u s-suċċess barra minn Malta li jkun kiseb l-artist u l-nur li jkun ħassel għalih innifsu u għal pajjiżu fuq il-pjattaforma internazzjonali. Arkitett, awtur, pittur, fotografu, skultur u poeta. Iqabbel il-poeżija mal-arkitettura. Fil-poeżija wieħed ukoll jibni bil-kliem u bis-silenzju ta' bejn il-kliem u l-mużikalità. Fil-waqt li fl-arkitettura wieħed jibni bil-kontrast bejn is-solidu u l-vojt. Hemm bini siket, hemm bini li jitkellem u bini li jkanta. Dak hu li jmiss l-ispirtu u jeleva r-ruħ. Fost il-kodba tal-poeżiji tiegħu l-aktar għal-qalbu huwa dak li jitratta l-mitoloġija tal-istorja ta' Orfeo. Fil-ktieb tiegħu Carrier Citadel, Metamorphosis, jesplora lill-Għawdex u l-metamorfosi mill-gwerra għal-paċi u jqabel l-Craft Carrier, il-fortizza tal-baħar, maċ-ċittadella, il-fortizza tal-art. Għandu affinità speċjali mal-ewwel kummissjoni tiegħu, il-Knisja tal-Manikata, peress li din kienet rigal mingħand missieru. Inbniet mill-volontiera u damet 12 sena biex tlestiet. Deskritta bħala knisja adattata għal post tagħha u żmien tagħha. Jirrakkonta li meta l-isqof Gonzi ra l-pjanti tal-Knisja iddeskriviha bħala sottomarin tedesk. Iżda wara li d-disin ġie ippubblikat fir-rivista Architectural Review fl-1964, id-disin ġie aċċettat mill-isqof u n-nies tal-Manikata. Meta Daniel Libeskind, id-disinjatur ta' Ground Zero,
tkellem fuq dar il-ħanin Samaritan qal: I have not seen a more powerful sacred space than this. Il-passjoni kbira tiegħu għall-opera u l-vuċi tat-tenur ġalitu jikkollezzjona il-fuq minn 12,000 diska operistika. Dejjem ħass li kellu jġorr il-pis mhux tiegħu biss imma wkoll ta' ommu li tilfet ħajjitha waqt it-twelid tiegħu. Dan kien il-bażi tal-filosofija, l-arti u l-legat professjonali li tal il-Malta. Sinjuri, l-unur għall-karriera artistika imur għand il-professur Richard England. Grazzi, inħossni verament onorat. Ippermettuli żewġ kelmiet fuq l-arkitettura. L-arkitettura għalija qatt ma kienet professjoni, imma hija vokazzjoni. Ix-xogħol tal-arkitett huwa li jdawwar l-ordinarju f'dak li jista' jsir straordinarju. Il-ġmiel tal-gżira tagħna, il-ġan inħoss li x-xogħol tal-arkitett mhuwiex biss bħala disinjatur tal-futur, imma ferm iżjed bħala difensur tal-passat. Jiena nappartieni għaż-żmien meta il-mobiles li aħna nsejħulhom Blackberries u Apples kienu frott u l-mouse kien biss ġurdien. Ma allura wara da snin kollu kelli l-onur li nirċevi ħafna premjijiet. Però l-iktar premjijiet li huma għal-qalbi u l-iktar premjiet li jtuni verament sodisfazzjon huma l-premjiet li jiena rċevejt mingħajr twelidi. Għalhekk illum inħossni verament kommoss, verament onorat dan il-premju. Nixtieq nirringrazzja lill-Kumitat tal-Arts Council għal tal-premju li verament jien kuntent bih, speċjalment nixtieq nirringrazzja lil Albert Marshall, ħabib tiegħi ta' ħafna snin. Rajtu l-Knisja tal-Manikata. Meta inawgurajna l-Knisja tal-Manikata, ma nafx kemm il-sena ilu. Il-koreografija tal-Qudiesa kienet fidejn Albert. Nixtieq għalhekk nirringrazzja lil kull min b'xi mod jew ieħor innominani biex nirċievi dan il-premju. Ippermettuli kelma waħda biss. Nixtieq niddedika dan il-premju lil mara tiegħi Miriam għal paċenzja u l-imħabba ta' ħafna snin. Grazzi. Ispirati mill-ħajja u x-xogħol tal-professur Richard England, jieħdu sem issa iż-żeffina Emma Walker u Keith Micallef taħt id-direzzjoni u l-koreografija ta' Paolo Mangiola u kostumi ta' Simona Mamo. Sfin Malta jippreżentaw it-tinqix tad-Dell u t-tiswir tad-dawl. Ċelebrazzjoni tal-kontribut tal-professur Richard England permezz ta' Sfin. L-arkitettura u l-koreografija jiltaqgħu f'aspetti komuni hekk kif it-tnejn li huma jirrispondu għall-ispazju madwarhom. Sinjuri, Sfin Malta.
Sinjuri, Sfin Malta. Biex tippreżenta id-disa premju fil-kategorija Premju għall-Innovazzjoni, Sinjuri, Ruth Amajra. Eccellenza, onorevoli u sinjuri, ninsab onorata l-lejla li edha ma'kom hawnhekk f'dan it-teatru majestus. Nistħajilkom tajdu innovazzjoni, hija kelma hekk li waqgħet foġorna propju f'dawn l-aħħar snin. Però fil-verità hija mill-bidu tal-bniedem takkumpanjana għax l-innovazzjoni hija dik l-enerġija li għandu jkollu kulħadd biex jagħmel l-ewwel pass fi vjaġġ illi jisfida l-kapaċitajiet tagħna. Kulħadd huwa kapaċi jasal, kulħadd huwa kapaċi jkun innovattiv u dik l-innovazzjoni tagħmel lill-arti, lill-kultura, lill-mużika, lill-moda iktar sbieħ, iktar ikkuluriti u l-iktar li jpaxxu l-għajn u l-widna. Sinjuri, huwa ta' unura lija illi nippreżenta dan il-premju għall-innovazzjoni iżda qabel kollox naraw min huma l-innominati. Il-proġetti nominati għal Premju għall-Innovazzjoni huma Sabwesos, Stargate Studios Malta. Raymond Fight Back, Andre Mangion. Magna Żmien, Andrew Alamango. The Book of Sea, Glenn Calleja. Chant, Silence, Sounds and Spaces, Jubilate Deo Choir. Naraw min huma ir-rebieħ għall-premju għall-innovazzjoni u fil-fatt il-premju għall-innovazzjoni imur għand Magna Żmien ta' Andrew Alamango. Grazzi lil kulħadd, naħseb li l-idea fija nifisha hija innovattiva, però naħseb li nixtieq nirringrazzja l-ewwel it-tim kollu ta' xi 20-30 ruħ li għamlu tal-proġett suċċess illi neqilbu il-memorji tan-nies għal digital sabiex ma tilfux il-memorja u l-istejjer li għandna. Ġifieri grazzi lill-tim ta' Magna Żmien, grazzi lil Valletta 2018 u dawk in-nies kollha li fdawna bil-memorji tagħhom u l-istejjer tagħhom. Grazzi u narakom il-qudiem. Thank you. Biex tippreżenta l-10 premju fil-kategorija l-Artist Żagħżugħ jew Żagħżugħa tas-sena, Sinjuri, Mojra Delija.
Eccellenza, Sinjuri, naħseb taqblu miegħi kemm huwa importanti li minn meta nkunu tfal jew l-tfal tagħna inħalluhom jesprimu ruhom, inħalluhom ikunu kreattivi u nħalluhom jażlu dak li jixtiequ jagħmlu fil-futur tagħhom. Jiġifieri meta jsiru żgħażagħ u eventwalment ix-xogħol tagħhom ikun dak li jħobbu jew li xtaqu dejjem jagħmlu, il-ħolma ta' ħajjithom li jkun xogħolok u li l-ħolma ta' ħajtek twettaqa bil-kreattività tiegħek, bil-kapaċità tiegħek. Naħseb kull ġenitur jixtieq li t-tfal tiegħu jażel anzi jgħin li t-tfal tagħna jażlu dik ix-xewqa tagħhom. U għalhekk iż-żgħażagħ illum żagħżugħ jew żagħżugħa l-artista s-sena hawnhekk innominati ħaqhom proset tal-xogħol li ħadmu għalih u tal-kreattività minkejja l-kompetizzjoni kbira li teżisti llum il-ġurnata. U għalhekk flimkien naraw in-nominati. L-artisti innominati għal premju l-artist żagħżugħ jew żagħżugħa tas-sena huma Andrea Gius, Nikola Mikallef, Luke Sajdon, Stefan Kalleja, l-Orkestra taż-Żgħażagħ ta' Malta. ċabċipa lil-nominati kollha verament ħaqhom ċabċipa dawn iż-żgħażagħ. Il-premju għall-artist żagħżugħ tas-sena jingħata lil Luke Sajdon. Grazzi lill-Kunsill tal-Arti ta' Malta, dan b'umiltà kbira, dan huwa nur verament kbir. Denise Mulholland, David Dawson, Rosetta De Battista, Janetta Stubbs, il-kumpanija Chicken Shed ġewwa l-Ingilterra, grazzi tal-li għallimtuni xiġifieri tkun artist, grazzi tal-li tajtuni l-possibilità li nibni karriera fl-arti. X'kemmi sabiħa li tgħid li jkollok karriera fl-arti, grazzi tassew. Grazzi kbira tmur għal dawk kollha li jissapportjaw kull artist żagħżugħ u żagħżugħa. Li tkun artist żagħżugħa probabbli jfisser li m'għandekx snin twal ta' esperjenza, ifisser li probabbli ma tafx ħafna nies u probabbli m'għandekx flus laqas. Però kemm hu sabiħ li qegħdin ngħixu f'komunità, qegħdin ngħixu f'dinja fejn dawn in-nies jeżistu li jissapportjawna. Jalla li dan l-award mhux biss niddedika għal dawk l-artisti kollha bravissimi tax-xogħol kollu li jagħmlu matul din is-sena, però wkoll għal dawk li jissapportjawna. Jalla dan l-award mhux biss iferraħ, però anke jispira. Grazzi ħafna. Grazzi. Biex jippreżenta il-11 premju fil-kategorija l-għażla tal-pubbliku, Sinjuri, il-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali, Owen Bonnici. Eccellenza, Sihbi Albert Marshall, niskola li hawnhekk. Jina xaqni l-opportunità biex insellem lill-poplu Franċiż u l-popli ta' dinja kollha li il-bieraħ konna imwaħlin mal-screens ta' television u maċ-ċellulari tagħna biex naraw dak li kien ġara f'Pariġi fejn rajna ħruq tal-Notre Dame. U bada l-għodu qomna relieved kif jgħidu l-Ingliżi għal fatt li l-ħruq ġie ikkontrollat fejn jidħol in-Notre Dame u rajna wkoll messaġġi ta' tama ta' ħafna persuni
fi Franza u lil minn Franza illi taw il-kelma tagħhom li ħajamlu dak kollu possibbli biex dan l-edifiċju tant importanti jerġa' jiġi lura għall-glorja li kellu sa jumejn ilu. U kieku il-kultura mhijiex importanti, kieku il-bieraħ ma kienx hemm il-popli tad-dinja kollha letteralment imwaħlin biex jaraw dak li ġara. U aħna nemmnu li l-kultura hija ċavetta kruċjali, importanti ħafna, daqs l-affarijiet kollha li aħna għalina huma eżis illi jgħinu biex ngħixu ħajja aħjar, isbaħ u iktar kuntenta. Il-finalisti tal-Premju l-Għażla tal-Poplu huma Ix-xogħlijiet innominati għal Premju l-Għażla tal-Pubbliku huma Il-Ftuħ ta' Valletta 2018, Fondazzjoni Valletta 2018. Il-Ħna Mitlufa, Teatru Malta. Is-Serra, Teatru Malta. Il-Festa l-Kbira, Fondazzjoni Valletta 2018. Skylight, MADC. Il-Premju għall-Għażla tal-Pubbliku jingħata lill-ftuħ uffiċjali ta' Valletta 2018 tal-Fondazzjoni Valletta 2018. Kemmu sabiħ serati bħal dawn u kemm huma sbieħ li toqgħod għal kull deċiżjoni. Però personalment kuntent ħafna li dak li ħdimna għalih il-programm kulturali straordinarju li kellna s-sena l-oħra msejjes taħt lajta ta' kultura aċċessibbli għal kulħadd. Mibni minn nies għan nies ikun il-poplu li fil-premju tal-arti tas-sena 2018 kien l-poplu li ddeċieda li l-ftuħ uffiċjali tal-iktar sena straordinarja mill-indipendenza law mill-aspett kulturali jingħata lill-Fondazzjoni Valletta 2018. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna lil ħaddiema kollha ta' Valletta 2018, il-mijiet ta' artisti li kontribwixxew biex kellna programm kulturali ta' 400 attività li wħud minnhom il-lejla mhux biss kienu nominati, ma tal-anqas tlieta minnhom irnexxielhom ikunu wkoll mar-rebbieħa apart il-ftuħ uffiċjali. Niddedika definittivament dan il-premju lill-beltin kollha imma fuq kollox lill-poplu Malti u Awċi kollu illi s-sena l-oħra ikkonkorra bil-eluf tiegħu għal kull attività mill-400 attività illi kellha fil-programm kulturali tagħha il-Valletta 2018. Grazzi ħafna. Biex tippreżenta it-12 il-premju fil-kategorija l-Artist jew l-Artista tas-sena, Sinjuri Stephanie Spiteri. Eccellenza, onorevoli, Sinjuri, ħbieb, uċuħ li verament familjari. Naf kemm ħdimtu, kemm taħdmu, kemm tistinkaw, ħafna drabi f'sijat li jkunu ngħidulhom assurdi biex twasslu prodott mill-aqwa lill-pubbliku tagħkom. Però illejla qiegħda hawnhekk jiena biex nagħti dan il-premju lill-artist jew artista li fi kwalunkwa forma ta' arti ħalliet jew ħalla l-impatt tiegħu. Bil-preżentazzjoni u bl-eżekuzzjoni u bil-mod oriġinali illi bekk wassal ukoll għall-avvanz tal-arti fil-Gżejjer tagħna. In-nominati huma
L-artisti nominati għal premju l-artist jew artista tas-sena huma New Victorians, Sean Buhajar, Jean-Marc Caval, Luke Azzopardi. U dan il-premju ħajnata il-premju għall-artist tas-sena imurant The New Victorians. Grazzi ħafna, grazzi l-kulħat li daw kolla li urawna s-support matul is-snin mek mill-bidu. Grazzi l-Sean Borg, l-Howard Keith, il-familja tagħna, grazzi l-Julian u Blaine li dejjem qegħdin magħna. Nixtiequ vera nirringrazzjaw il-pubbliku dawk li jisimgħu l-mużika tagħna u jissapportjaw il-xena lokali tal-mużika u fl-aħħar mill-aħħar nixtiequ nirringrazzjaw il-nisa kollha li ġew qabilna li minħabba fihom aħna stajna nkunu hawn illum. Grazzi. Biex jippreżenta it-13 u l-aħħar premju fil-kategorija l-aqwa produzzjoni, Sinjuri Jean-Claude Mikallef. Tal-aħħar baħħar jgħidu, eċċellenza, artisti, sinjuri, għandi forsi wieħed mill-aktar premji illi ħafna għaw eċitament u entużjażmu għalih. Għaddi niftakar meta ta' 16-il sena produċejt l-ewwel produzzjoni televiżiva tiegħi u ma tkun taf xejn. Imma tibda titgħallem ukoll illi mit-tajn illi jintefalek titgħallem taħdem it-tafal, mill-bsaten fir-roti li ssib titgħallem x'inhija wkoll l-arti astratta u bejn l-insulti u l-applaws taraf ukoll sinfonija mużikali. Dak kollu kull wieħed u waħda minna ngħixu għalihom għaliex bħal ħafna minnkom għandna f'demna il-passjoni lejn l-arti, lejn l-umanità ngħid fuq kollox, għaliex wara kollox ħajja mingħajr arti hija biss eżistenza. U żgur li ninsabu ġo ġawra li diversi oħrajn qabli rrimarkaw it-Teatru Manwel. Però tnissilli diqa wkoll illi ninsab f'dan it-teatru daqstant ta' storja u sallum il-ġurnata għadna naraw produzzjonijiet illi fiħdanu jittellaw aktar dawk barranin milli dawk Maltin. U kif ħafna minnkom hawnhekk isibuni ta' spalla għal produzzjonijiet tagħkom, noħroġ hawnhekk quddiem dawk kollha li tisegwuna sabiex nibagħtu messaġġ ċar illi l-Malti huwa kapaċi u l-produzzjonijiet Maltin mhux biss huma tajbin daqs il-barranin, però huma eċċezzjonali. Jekk ma temnunix, dawn huma nominati. Il-produzzjonijiet innominati għal premju l-aqwa produzzjoni huma Ernest and the Pale Moon, The Shrinking Violets. Il-ftuħ ta' Valletta 2018, Fondazzjoni Valletta 2018. Hush, Denise Mulholland u Luke Saidon. A Hero's Life, l-Orkestra Filarmonika ta' Malta. The Crucible, Teatru Manwel. U allura
tant stennija għal l-aqwa produzzjoni. Il-premju imur għal ħax ta' Denise Mulholland u Luke Sajdon. Grazzi lil kulħadd. X'lejla kienet din. Grazzi tmur għal cast fenomenali li kellna. Dan l-award juri li show li krejajna aħna ħolma li kellna xi darba ma marritx biss tfal, però marret għal ħafna u ħafna individwi li ġew semgħu il-kanzunetta tagħna, żifna tagħna u x-show tagħna. Grazzi lill-Kunsill tal-Arti ta' Malta talli rrekognixxa x-xogħol tagħna u tal-artisti kollha sħabna. Grazzi ħafna, ħafna, ħafna. Lejli tajjeb. Sinjuri, bekk temmejna l-edizzjoni tal-Premju għall-Arti 2019. Grazzi lil dawk kollha preżenti lilkom it-telespettaturi u awguri lil nominati u r-rebbieħa kollha ta' Premju għall-Arti 2019. Jala is-serata il-lejla b'arranġament ta' Sinfonija numru 5 ta' Beethoven u Toxicity, il-fenomenu u bl-istil uniku tiegħu ta' acoustic percussive fingerstyle Marcin Padġalek.
Sinjuri, Marcin Paġġalek. Sinjuri, il-Kunsill Malti għall-Arti jirringrazzjakom tal-li kontu magħna. Narawkom is-sena d-dieħla. Il-lejl it-tajjeb. Dan kien programm imtella mill-Kunsill Malti għall-Arti bil-kollaborazzjoni tat-Teatru Manuel u PBS.